Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Indunajtu x'kont qed nagħmel? Kont qed nitkellem magħkom. Imma minflok użajt il-vuċi biex nesprimi ruħi użajt wiċċi. Meta tkun ferħan, wiċċek jidher hekk. Meta tkun imdejja, però, wiċċek jidher hekk. Fil-lingwa tas-sinjali Maltija, l-idejn huma importanti ħafna, imma l-espressjonijiet tal-wiċċ huma importanti daqshom. Jekk nagħmel sinjal ta' ferħ bidejja, imma wiċċi jkun isu killu 100 qarsa, ħadd ma se jemminni u x'veru. L-emozzjoni fil-lingwa tas-sinjali hija importanti ħafna, ħafna u ħafna. Dek, minnu nieqes mis-smieħ jista' jkun jara l-emozzjoni fuq wiċċek u jifmek aħjar, mhux hekk. Illum, Zizi, Baba u Ġiġi qed taħkimhom ftit in-nostalġija. Din tfisser li qegħdin jiftakru fil-memorji sbieħ li għandhom flimkien. Baba qed tqalleb fil-ktieb tar-ritratti tagħhom. Kemm hemm memorji sbieħ u kemm hija ċitata li se jżuru ftit il-passat. Ara dan ir-ritratt! Hawn Zizi meta kienu tawa sorpriża ta' eluq snina. Kemm kienet ferħana! Dik il-memorja dejjem tibqa' tożza ma' qalba. Baba tkompli tqalleb fil-ktieb. Issa ġie ritratt mhux daqshekk sabiħ. Din storja stramba. Darba minnhom sabu l-ġugarell ta' Ġiġi mqatta. Qatt ma saru jafu kif. Tgħidx kemm kien imdejjaq Ġiġi? Anke issa qed iħossu ftit imnikket. Imma wara dak l-inċident sħabu xtrawlu ġugarell ieħor u tgħidx kemm iħobbu. Issa ġie ritratt ta' Baba. Ara kemm għandha wiċċ sorpriż fuqha, kważi mbeżża. Baba qed titħak u tispjega lil Ġiġi li dakinhar waqt li kienet qed taħmi kejk, tetu kien staħba wara l-purtiera u taqqa ta' kbira lil Baba. Tant kienet kbira li tajret il-kuċċarina. Ara Ġiġi ma jistax jaqaf jidħak. Kemmi sabiħa l-ħbiberija. Ferħ, dwejjaq, sorpriża, biża', daħq, imħabba. Hello, jien jisimni Zizi. Jien inħobb il-kulur blu. Inħobb nirkeb rota f'ġranet sbieħ. Int min int għandi pjaċir. Hello, jien jisimni Baba. Inħobb nikol il-ħaxix. Naf insajjar ħafna ikel bnin. Int min int għandi pjaċir.
Issa imiss intom tidux nilagħbu logħba tal-espressjonijiet flimkien. Mela, din tmur xi ħaġa hekk. Jien ser nurikom emozzjoni b'wiċċi u bidejja u intom tridu taqtaw x'emozzjoni hi. Lesti? Ħarsu sew. X'taħsbu? Ferħana qiegħda bħalissa jien? Le, prosit, jien bħalissa qiegħda imdejqa. Bħal meta jaqali ġelat mal-art. U din? Isa ġejjin il-vaganzi tal-iskola. Bħalissa jiena ninsab? Eċitata, bravi, ekku, l-eċitament iġelek trid tiċċaqlaq. U din l-aħħar waħda, x'inhi din? Din hija sempliċiment ferħ. Meta tkun kuntent bl-affarijiet sbieħ ta' madwarek, ikollok tbissima kbira fuq wiċċek. Bravi tfal, inexxilkom iġġibuha tajba wkoll din. Issa, tafu x'inhi l-biċċa xogħol tagħkom illum? Meta tkunu d-dar, ippruvaw din il-logħba ma tad-dar fejn huma jridu jaqtaw x'emozzjoni qegħdin tagħmlu intkom. Uruhom kif qed tħossukom mingħajr ma tużaw kliem. Komplu sperimentaw bl-uċuħ tagħkom quddiem il-mera. Tistgħu titqu, tistgħu tħarsu bl-ikraħ, tistgħu tibku, kemm hemm affarijiet tistgħu tagħmlu. Għalissa ħanħallikom hawnhekk u narakom għall-avventura li jmiss. Ciao, ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu